Araw fejnu, lupu lupettu jfittex maħbuba. Intom tafuħu x'vera l-lupu lupettu u tafu li il-ħadd li ġej huwa jum San Valentin, il-jum tal-maħbubin. U għal l-okkażjoni iva deċidejt li naqralkom dwar x'għamel lupu lupettu biex ifittex maħbuba. Intom tafu li lupu lupettu jipprova jitla l-montanji kollha u xi kultant ma jridx jimxi iktar u xi kultant ma jridx jaqra u jżur il-ħrejjef u jrid jibdel il-kulur u jsir kull kulur ukoll u insomma hekk jagħmel ħafna affarijiet minn dawn jew praspar, jew lob, jew ċajt. Ma kwaħt iħobbu l-lupu lupettu. Intom tħobbuh il-lupu lupettu x'vera, u mela. U din hija storja ġdida. Mhix tiegħi, Clara Toppardi, jiena naqlibhom għal-Malti dawn. Tajjeb li nkunu nafu li dawn l-istejjer huma kollha miktubin minn Orjen l-Almand. Jiena mill-Franċiż naqlibhom għal-Malti. U llum mela ħanaraw ftit jekk dan lupu lupettu u x'se jsiba l-maħbuba tiegħu. U wkoll x'għandu bżonn jagħmel biex jisib maħbuba. Kien hemm darba waħda lupu kbir u iswed, gustus immens, ġentil immens. Imma ma kellux maħbuba. Kien jismu Lupu Lupettu. Ħanurjulkom ftit hawnhu. Bħalma jiġri f'kull ħarifa, il-foresta kienet timtela bl-imħabba u bewsa lawn u tħaddina l-hemm kulħadd jitgħannaq f'kull rokna tal-foresta. X'nervi ħej, speċjalment għal-lupu sulu. Għodba waħda, lupu lupettu ħares fil-mera u ħaseb illum se nsib l-imħabba ta' ħajti. Ma kif? Ma kien jaf xejn dwar l-imħabba. Kmieni filgħodu mar għand il-kokka professoressa u din qaltlu ara, trid tkun lest li tbagħti. Dik kollha. Issa sew. Nofs ta' nhar sħiħ jipprattika kif se jweġġ' ajma! Dik tbatija spiċċa b'kull imkien juġaw u xorta ma sab ebda maħbuba. Ara, trid tidher eleganti, seduċenti. Issuġġerixxa sieħbu Fredu. Lupu lupettu ħabanju banjun, għad attent x'jilbes, għażel qmies Fjurita u poġġa fil-but Margherita. Ara, trid tattira l-attenzjoni billi tkun oriġinali. Straordinarju! Spjegalu sieħbu Valentin. Lupu lupettu libes nuċċali ta' kiesaħ u żarbun tal-cowboys. Ara, trid tkun taf tagħżel il-kliem sewwa. Kliem li żiel bih. Għallu sieħbu l-ippu ġgant. Lupu lupettu mar jiġri jixtri ktib tal-poeżiji u tallem il-poeżiji kollha li fihom kien miktub Inħobbok! Ara, bukket fjuri għandek bżonn għall-qalb ta' qalbek? Issuġġerilu Ġużi u lupu lupettu għamel bukket sabiħ bil-fjuri tal-foresta. Imma kif se ninduna li tkun l-imħabba ta' ħajti? Staqsa lupu lupettu lil sħabu. Meta tara, saqajk jibdew jirtodu, qalbek tibda tħabbat sitta u jkollok ferħ ta' ġenn. Allu Ġużi, fejn waqt li mbuttaħ il-barra? Issa kien preparat sew, mhux hekk, lupu lupettu mar passiġġata fil-foresta. Kien għoddu ta' qalbu meta f'daqqa waħda tfaċċat qudiemu lupa.
Lupu lupettu offrila l-fjuri fil-waqt li beda jirrexta dal-bukketta lik. Salvaġġu ġentili bħazbuħija li hemm ġo fik. Walla ħalqek li ma kontx stupidu, qaltlu u baqgħet sejra. Immi dil-lupa mid-dera ma fanzjatux. Lupu lupettu baqa ċassat fin-nofs ta' trejqa. Ma seta jifhem xejn aktar. Tassew diffiċli biex issib maħbuba, staġeb. Dbaxxa biex jinżel żarbun meta f'daqqa waħda daqshekk ta' mela, jista' jkun għadu nkomplu jew il-ktieb kollu le, issa hi. Ftit għalikom biex tiskopru jekk dan il-brikkun lupu lupettu sabx il-maħbuba ta' ħajtu. Saħħiet!